Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Kuti l-eżis l-lum qegħdin nofru dil-Quddisa għar-Ruħ ma' Nanni Buħaġar. U fil-Vanġelu se niltaqgħu ma' Ġesu li jikkonferma il-maħfra tiegħu lil waħda mara. Ejjew nitolbu l-Mlejja tina l-grazzja u l-erf tiegħu biex aħna wkoll nindunaw li jaħfrilna kull darba li aħna noqsu. U biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-Mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int Mgħallem tajjeb tagħna, Mulej ħnina. Int Raj tajjeb tagħna, Kristu ħnina. Int Sultan ħanin tagħna, Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandamenti tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jisħoqilna nislu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Irrid infakkarkom fl-Evanġelju li xandarnielkom u li intom ilqajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvi bil-kelma li jien ħabbartilkom kemm il-darba żommuha jekk ma emmintux għal xejn. Qabel xejn jien għallimtkom dan li tgħallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba dnubietna skont l-Iskrittura. Difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura. U der lil Kefa imbagħad lit-tnax. Der imbagħad lill-aktar minn 500 aħwa flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum. Xi wħud minnhom raqdu. Imbagħad der lil Ġagwu u lill-Apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll wara kulħadd. Qiesni twelid murmi qabel il-waqt għax jien l-inqas wieħed fost l-Apostli u ma jistħoqlix nissejjaħ Apostlu għaliex kont naħqar il-Knisja ta' Alla. Imma bil-grazzja ta' Alla jiena dak li jien u l-grazzja tiegħu fija ma sfaċ fix-xejn għax tħabat ħafna iktar minnhom il-koll. Għad li mhux jien iżda l-grazzja ta' Alla li hi miegħi. Imma sew huma u sew jien. Dan aħna xandarna u dan emmintu intom. Il-kelma tal-Mulej. Faħru l-Mulej għaliex hu tajjeb. Faħru l-Mulej għaliex hu tajjeb. Faħru l-Mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu uliet Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Faħru l-Mulej għaliex hu tajjeb. Il-leminija tal-Mulej il-fuq merfuqa. Il-leminija tal-Mulej għamlet ħwejjeġ taħila. Mammuġ imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-Mulej. Faħru l-Mulej għaliex hu tajjeb. Alla tiegħi int, jien niżżikħajr. Alla tiegħi jien lilek inkabbar. Faħru l-Mulej għaliex hu tajjeb. Alleluja, alleluja. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtejn u ntaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-Mulej. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien wieħed mill-Fariżej stieden lil Ġesu biex jiekol miegħu. Ġesu daħal hemm il-Fariżew u qgħad għall-ikel. Issa fil-belt kien hemm midimba magħrufa. Din saret taf li kien qiegħed għall-ikel fid-dar tal-Fariżew. Ġabet vażett tal-alabastru biż-żejt fuq u marret qadet warajh
ħdejn riġleħ, tibki u xxarrablu riġleħ bidmuwa u tixxuttahomlu b'xuxita. Imbagħad bisitlu riġleħ u dilkithomlu biż-żejt ifuh. Kif rak il-Fariżew li stiednu qal bejnu u bejn ruħu, dan li kien profeta kien ikun jaf min hi u x'mara din li qiegħda tmissu, kien jkun jaf għax hi midimba. Imma Ġesu qabad u qallu, x'mun, għandi xi ħaġa xi ngħidlek. Ejt Mgħallem, qallu dak. Trem in-nies kellhom id-dejn ma' wieħed li jislef il-flus. Wieħed kellu jagħtih 500 dinar u l-ieħor 50. Minn fejn iħallsu dejnhom ma kellhomx u hu ħafrilhom it-tnejn. Min minnhom se jħobbu l-iżwed? Wieġeb x'mun u qal, jidhirli jien li dak li ħafirlu li iżjed. Ħsibta tajjeb, qallu Ġesu. Imbagħad dar lejn il-mara u qal lil x'mun, qiegħed tara l din il-mara, dħalt għandek u ilma r-riġlejja ma tajtnix. Iżda r-riġlejja xarbithom li bidmuwa u xxuttathom b'xuxita. Bewsa ma tajtnix, iżda minn x'ħin daħlet ma wafqix tbus li riġlejja. Rasi ma dliklix biż-żejt, imma jgħidilkit li riġlejja b'żejt ifuh. Għalhekk ngħidlek li d-nubieta li kienu ħafna inħafrula, għax ħabbet ħafna. Imma min jinħafirlu ftit, ftit iħobb. Imbagħad qal lilha dnubietek maħfura. Dawk li kienu fuq il-mejda miegħu bdew jgħidu fihom infushom, dan minnu biex jaħfer id-dnubiet. Iżda qal lill-mara, il-fidi tiegħek salvatek, mur bislien. Il-kelma tal-mulej. F'dan il-Vanġelu li għadna kemm qrajna, l-ewwel nett ninnutaw lil Ġesu li jħobb ikun qrib in-nies li jmur jiekol għandhom. U jew nifhmu x'ġara mela dan Ġesu kien mistieden għal din l-ikla qed jiekol flimkien mal-Fariżew u n-nies tiegħu u fissjaw il-ħin minn naħa ta' wara huma kienu jkunu mindudin fl-art dak iż-żmien waqt li kienu jieklu, bit waħda sserraħ mal-art u bl-oħra jieħdu l-affarijiet minn fuq il-mejda, tidħol mara minn naħa ta' wara u tibda tibki u bidmuha taħsel saqajn Ġesu, imbagħad tixxuttahomlu b'xara u tidlikhomlu biż-żejt. U n-nies li qegħdin fuq il-mejda bdew iħarsu qishom bl-ikraħ lejn Ġesu. Jafu dik il-mara min hi u għandhom il-mistoqsija tagħhom jekk Ġesu hux profeta jew le. U hawnhekk f'din ċirkustanza naraw il-kobor ta' Ġesu. Għaliex qed ngħid hekk għax Ġesu qed iħabbata ma' tnejn min-nies li għandhom bżonnu. Minn banda hemm il-mara li għandha bżonn lil Ġesu biex permezz tiegħu tkompli tirċievi l-fejqan tagħha, u mill-banda l-oħra hemm il-Fariżej mimlijin preġudizzi kontra dik il-mara li wkoll għandhom bżonn nifiequ. U Ġesu jirnexxielu jeduka li tnejn f'daqqa x'għamel billi ħal permezz biex jitlob biex jitkellem, talabhom biex jitkellem ma qabadx jgħid storja, għallhom nista' ngħid xi ħaġa u wara li għamel hekk qalilhom dik il-parabola żgħira. Min ħafirlu ftit u min ħafirlu ħafna huma wieġbu waħedhom lil min ħafirlu ħafna. U hemmhekk imbagħad kemm il-Fariżej ħadu t-tagħlima li dik kienet tagħmel att ta' mħabba għax ġiet maħfura ħafna, kif ukoll il-mara ħadet it-tagħlima tagħha, marret id-dar konfermata fil-fejqan li kienet irċievet, fil-maħfra li kienet irċievet qabel. Lekkew nitolbu l-mulej, għax minn dan nitalmu li x'inhi s-sitwazzjoni tagħna sew jekk aħna midinbin, sew jekk forsi nħossuna sew. Meta noqorbu qrib Ġesu u dejjem jagħtina l-fejqan li għandna bżonn. Għalhekk jew issa noqogħdu ftit fiskiet minn hawn ftit ieħor lil dan l-istess Ġesu
se nirċevuh fl-Ewkaristija. Jew nagħmlu mument ta' skiet ta' talb ta' xewqa biex dan Ġesu li ħaniltaqgħu miegħu ikompli jibdilna u jagħtina l għandna bżonn. Fis-skiet nitolbu fuq dan. U issa nqumu bil-wifqa u nresqu talbna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanina għall-Knisja tiegħek biex fuq l-eżempju ta' Ġesu tibqa' dejjem ixxandar il-bxara tajba lil kulħadd. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanin biex aħna kull wieħed waħda minna meta jara l-ħadd ieħor li forsi kien fid-dnub ma jiġrilniex bħal Fariżej. Imma nitolbuk Missier ħanin għatina aktar l-Ispirtu ta' Ġesu li jikkonfermana fl-imħabba. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanin għalina l-kol fost għal dawk li aħna forsi midimbin biex bħal din il-mara dejjem niġu lejk meta nħossuna maħfura. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanin għal pellegrini kollha li jiġu jżuru dan is-santwarju biex fuq l-eżempju ta' Ġesu isibu dejjem min jilqahom. Nitolbu. U issa fis-skiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu di bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ġimgħa tifħir glorja ta' ismu aħtiġi tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħenna lina mulej u isma' t-talb tagħna. Ilqa' bit-tieba dal-offerti tal-qaddejja tiegħek biex l-offerta li l-ġieħ ta' ismek saritlek minn kull wieħed waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jintbattulna bħala Salvatur u feddej. Magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmiena għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal-ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan.
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalġi reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalġi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana un qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lina li ħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Mananni, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġ l-Imqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf tal-lam li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Tal-lam li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħanna lina. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Li ġdiet ħol taħt is-saqaf tiegħek. Zdejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejda.
nitolbu. Għamel mulej li id-dom tas-sema li rċevejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ u l-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu imexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.